Huwa ċar illi n-narrattiva tal-Prim Ministru Roberta Bela u tal-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana mhumiex jaqblu. Dan hekk kif minn banda Caruana qed jgħid illi l-accountants dwar il-bżonn urġenti li pajjiżna jbiddel il-mudell ekonomiku preżenti u mill-banda l-oħra Bela qed titkellem dwar il-bżonn mhux illi tbiddel il-mudell imma li tiddiversifika l-ekonomija. Dan qalu Bela nnifsu f'artiklu pubblikat fis-Sunday Times miktub minnu stess. Fl-aħħar jiem, Clyde Caruana saħaq illi l-mudell ekonomiku bbażat fuq id-dipendenza ta' ħaddiema barranin irid jinbidel. L-istess Caruana illi sa ftit ta' snin ilu kien wieħed mill-promoturi ewlenin ta' dan l-istil ekonomiku meta kien imexxi l-Jobs Plus. Bosta esperti jisħu illi tali stil ekonomiku qed jifga pajjiż li fl-aħħar 10 snin il-popolazzjoni żdiedet b'100,000 u l-iskont l-istess Caruana sal-2040 il-popolazzjoni Maltija se tiżdied għal 800,000 persuna. Iżda, issa f'Malta u Għawdex hemm numru kbir ta' impjegati barranin li huma wkoll minn barra mill-Unjoni Ewropea li mingħajrhom numru ta' stabbilimenti, negozji u kumpanniji ma jistgħux joperaw. Għalaqstant, tali dikjarazzjoni minn Caruana ma niżlet xejn tajjeb kemm mal-Prim Ministru Bela kif ukoll mal-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri. Il-mudell ekonomiku tagħna hu mudell ħadem li qed jaħdem fil-fattant kemm hu hekk li anke tkabbir ekonomiku li qegħdin naraw fil-livell ta' pajjiż huwa fost l-ora li għandna fl-Ewropa. U allura l-mudell ekonomiku mhuwiex ħażin. Huwa mudell li jrid jiġi aġġustat ta' żminijiet tal-lum. Sorsi qrib il-Gazzetta illum spjegaw illi Clyde Caruana qed jipponta sabiex jilħaq sew fih dan il-Partit Laburista li saħansitra allegatament qed ixxewwex kontra l-istess Roberta Bela.